Il-Koperattiva Maltija tal-Mos u n-Naċ, il-KMNK, u l-għaqda mhux governattiva Breeds of Origin Conservancy resqu talba lill-awtoritajiet kompetenti biex il-Moza indiġena Maltija tiġi klassifikata bħala popolazzjoni tradizzjonali. Skont iż-żewġ għaqdiet, l-ammont attwali tal-Moza f'pajjiżna jinsab f'qagħda kritika b'madwar 1000 minn din ir-razza li huma reġistrati. One News żar wieħed mill-irtsiset f'pajjiżna li speċjalizza fit-trobbija tal-Mos fejn hemmhekk iltqajna ma' Daryl Grech, fundatur ta' Breeds of Origin Conservancy u president tal-Koperattiva, fejn qal li dan jista' jsir anke skont linji gwida mfasslin mit-taqsima tal-agrikoltura u l-ikel tal-ġnus Magħquda, l-FAO, dwar il-ħarsien indiġeni. Grech qal li l-Moza indiġena f'pajjiżna hi waħda mis-sorsi għall-għejxin ta' ġensna, mhux biss fl-imoddi imma anke sal-lum il-ġurnata. Tajjeb li ngħidu li ma jistax ikollna l-Moza indiġena Malti jekk ma jkollniex ir-raħala, ġifieri l-ewwel qabel kollox għandna nirrikonoxxu r-raħala u wara kollox jinvolvi sagrifiċċju kbir biex dawn in-nies qegħdin hemm barra ġifieri f'dan ix-xogħol. U t-tieni li fl-aħħar mill-aħħar il-Moza ttina l-ħalib u rrid ikollna fl-aħħar mill-aħħar ukoll użu għal dan il-ħalib, ġifieri tajjeb li l-ħidma tagħna ma taqgħux biss fl-annimal innifsu nissalvagwardjaw l-annimal imma anke s-settur. Għaldaqstant huwa stqarr li l-Moza Maltija għandha tiġi ddikjarata bħala International Transboundary Breed la darba llum din ir-razza tinsab mhux biss fil-Gżejjer Maltin imma anke wkoll f'pajjiżi ġirien tagħna. Bażikament il-Moza Maltija ssejba f'diversi pajjiżi għax hija meqjusa bħala International Transboundary Breed, jiġifieri ssejba f'reġjuni u f'pajjiżi bħal Italja, fil-Greċja, fit-Turkija u fil-pajjiżi ġirien tagħna, ovvjament fil-naħa tal-Mediterran bħal Nord Afrika, però il-Moza li hija dik Maltija bħala ġifieri indiġena, l-popolazzjoni indiġena hija mżewqa bosta l-wien, bosta għamlit tal-widnejn, ġifieri dik is-sabiħ ta' din ir-razza li fiha dik id-diversità, il-varjetà li mhux ta' min jitlifha. Skont l-istqarrija, jirriżulta li l-ewwel darba li l-Moza Maltija ġiet ippreżentata barra minn xtutna kien fl-1971 fir-raħal ta' Martina Franca fin-nofsinhar tal-Italja, hekk kif ammont kbir ta' mos Maltin ġew ippreżentati lill-pubbliku fis-suq temmek. Ingħad li jeżistu wkoll bosta referenzi, deskrizzjonijiet u miklen fil-sinna sa mill-bidu tas-seklu 19 li jirreferu għal karatteristiċi varji tal-Moza Maltija. Ir-razza indiġena hi wkoll famuża għal fatt li minnha nstabet il-marda ta' den irqiq mit-tabib u arkeologu Malti Sir Temmi Żammit, hekk kif dak iż-żmien il-ħalib tal-Moza ma kienx jiġi pastorizzat qabel jinbigħ lill-konsumaturi.